42. Roberta Bela twilet 42 sena ilu, fis-7 ta' Diċembru 1977. 2009. Is-sena meta missier il-Prim Ministru, il-President Emeritu George Bela, inħatar President. Inħares u niddefendi il-Kostituzzjoni ta' Malta. Hekk Alla jgħinu. Robert, kif ħatta inti? L-ewwel reazzjoni kienet waħda ta' sorpriża kbira. Badax ma tistennix l-aħbar. Ħassejtni onorat ħafna, ħassejtni onorat illi kellu jkun il-papa. Wieħed. Robert għandu oħtu waħda, Marija, li tgħix l-Italja u tkanta. Nidi d'amor di felicità. 7. Is-snin li Roberta Bela dam fil-kulleġġ San Luigi, 5 snin sekondarja u 2 sentejn sixth form. 2. Il-klabs tal-futbol li lab magħhom Robert meta kien żgħir, Hibernians u Sliema, u kien man-nazzjonal ukoll. 18. Ta' 18-il sena Robert iltaqa' ma' Lidja fil-kors tal-liġi fl-Università u bdew joħorġu flimkien. 22 sena ilu il-Prim Ministru kien jipparteċipa f'kompetizzjoni tal-bodybuilding. 17 sena ilu fl-2002 Roberta Bela gradwa bħala avukat u mar jaħdem fl-uffiċċju legali ta' missieru. Robert u Lidja gradwaw flimkien. 8. Littri li għandu Robert wara ismu. BA, LLB, LLD. Apparti l-onorevoli. 4. Il-lingwi li jaf Roberta Bela. Malti, Taljan, Ingliż u Ġermaniż. 12. Robert u Lidja ilhom miżżewġin 12-il sena. Iżżewġu fis-17 ta' Ottubru 2008. L-għada tal-birthday ta' Lidja. Robert nieħu lilek Lidja b'Marti u nwiedek. 7. L-età tat-tifla ta' Robert u Lidja, Georgia May. 10. In-numru tal-bib tad-dar tal-familja Bela. Bħal 10 Downing Street tal-Prim Ministru Ingliż. 9. Robert u l-familja tiegħu għandhom 9 pezzi id-dar, fosthom klieb, tates, fekruna, pappagal, wiża u ċinċilla. 9. L-età tan-nanna ta' Robert, in-nanna Lucarda. Robert jiddeskrivija waħda mill-aqwa supporters tiegħu. 6. Is-Sid Distret minn fejn Roberta Bela ġie eletta l-ewwel darba fil-Parlament fl-elezzjoni ġenerali tal-2017 u ġab 3403 voti. 31. Roberta Bela serva 31 xahar bħala konsulent legali tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. 7. Roberta Bela kien f'xarabank mill-inqas 7 darbiet. 17,531. It-tesserati tal-Partit Laburista eliġibbli biex jivvotaw fl-elezzjoni għal mexxej tal-Partit Laburista. 9,342. Il-voti li kiseb Roberta Bela biex inħatar mexxej tal-Partit Laburista. $24,096. Matul dil-kampanja, il-fotografu tiegħu Gerrit ħadlu 24,096 ritratt. 7. Roberta Bela huwa s-seba' mexxej tal-Partit Laburista. 25. Roberta Bela ħatar 25 membru fil-kabinett tiegħu. Fosthom 3 nisa. Jgħalli l-poplu Repubblika mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. 5. Luċuħ ġodda fil-kabinett tiegħu. Tiegħi bħala segretarju parlamentari skont il-Kostituzzjoni mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. Hekk Alla jgħin. Bla numru, ma rnexxilniex noddu kemm ħasel fis Roberta Bela. 1. L-ewwel u l-unika Prim Ministru li kellu missieru President ta' Malta. 14. Roberta Bela huwa l-14 il-Prim Ministru ta' Malta. Bħala Prim Ministru skont il-Kostituzzjoni u l-liġijiet ta' Malta. Mingħajr biża' jew favur. Hekk Alla jgħin. 4. Roberta Bela huwa r-raba' l-iżgħar Prim Ministru fl-Unjoni Ewropea. 100. Roberta Bela ilu mitsija Prim Ministru ta' Malta.